Kważi lanqas titwemmen id-dikjarazzjoni tal-Ministru tal-Ekonomija waqt konferenza tal-aħbarijiet. Il-Ministru Silvio Xkembri, wieħed minn dawk l-4 ministri li nstab ħati li abbuża mill-fondi pubbliċi biex jagħmel reklamar għalih innifsu fuq il-midja soċjali, wassal appell imqanqal biex ma jsirx abbuż mill-fondi pubbliċi. Mhux ħanippermettu l-ebda abbuż minn dawn l-applikazzjonijiet għax fl-aħħar mill-aħħar dawn huma fondi pubbliċi, l-fondi li ġej mit-taxxi tal-poplu. Huwa kien qiegħed jitkellem fid-dawl tal-applikazzjonijiet tal-iskemi ta' għajnuna l-ħaddiema u n-negozji li ntlaqtu mid-daqqa tal-pandemija. Silvio Xkembri kien issemma fir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler fejn kien wieħed minn 4 ministri li jagħmlu użu ħażin mill-fondi pubbliċi. Sa issa għadu mhux magħruf jekk dan il-każ serju hux qiegħed jiġi investigat mill-Pulizija. Fil-waqt li l-ministri li kienu kundannati mill-Kummissarju tal-Standards baqgħu jsostnu li m'għamlu xejn ħażin, fl-ebda ħin ma talbu apoloġija għall-aġir tagħhom jew iddikjaraw li se jroddu il-flus lura.